Il-Gvern Laburista ilu li daħħalna fil-grey list tal-Financial Action Task Force 7 xhur. Għaddew 7 xhur u kien biss il-Partit Nazzjonalista li ħareġ bi pjan għal ġid ta' pajjiżna u mir-risposti li tawna l-Ministri tal-Labor ivvotaw kontrih sempliċement għax ħareġ bl-abbozz ta' liġi il-Partit Nazzjonalista. Ministru, għalfejn fil-Parlament il-bieraħ votajtu kontra bozz ta' liġi li jgħin li l-pajjiżna joħroġ mill-grey list? Nissuġġerilek illi tara d-diskors tal-Prim Ministru illi tal-ispjega dettaljata ħafna għaliex il-vot tagħna kien kif kien il-bieraħ. Turija ċara li l-Kabinet ingħata istruzzjonijiet biex ma jweġibx dwar ir-raġunijiet veri tal-vot tagħhom u qed jinħeba biss wara d-diskors tal-Prim Ministru. Għalfejn il-bieraħ fil-Parlament votajtu kontra xi ħaġa li fost l-oħrajn tista' toħroġ il-pajjiżna mill-grey list? Naħseb li l-Prim Ministru l-bieraħ kien ċar ħafna fil-diskors tiegħu u naqbel perfettament ma' dak li qal il-Prim Ministru. Mhux talli ma jgħidux għalfejn ivvotaw kontra abbozz li huwa ntis biex jiġu indirizzati nuqqasijiet f'pajjiżna, imma talli vvotaw kontra mingħajr m'għandhom pjan aħjar għal pajjiżna. Konna ċari ħafna, il-proposti tagħna kulħadd jaf x'inhuma, ftit tal-ġimgħat jew xhur oħra in-nies se jażlu fuq il-ħsibijiet tagħna u fuq il-ħsibijiet tal-Oppożizzjoni, ħajażlu fuq dak li nipproponu aħna u ħajażlu fuq dak li proponiet l-Oppożizzjoni, għalda sant in-nies mbagħad dakinhar jagħtu l-messaġġ. Tista' telenka li kif ħanoħorġu mill-grey list u x'inhuma l-proposti tal-Partit Laburista li huma aħjar minn dak li votajtu kontrih biex noħorġu mill-grey list, il-poplu se jivvota, ma mhux ħajvota fuq dik il-ħaġa biss. L-importanti imexxi minn imexxi li noħorġu mill-grey list. Kif se tagħmel dan inti u mhux bl-abbozz li ħareġ li kien hemm il-bieraħ? Jien naħseb li inti ma tħoġ pjaċir li jivvota l-poplu, aħna minn naħa l-oħra nieħdu Ma tlekx hekk, għatlek fuq il-grey list u fuq l-abbozz, ma minx twieġibni. Proposti tagħna huma ċari, proposta Għajdhom li Ministru mela. Jidher li huma ċari wkoll għax kienu miktuba black and white. Minx tajthom li però. L-istess mod kif nifmu il-businesses stess ma jaqblux magħhom għax iridu jkissru l-businesses u allura mbagħad inħallu nies jiddeċidu. Ma tajtniex proposta waħda, Ministru. Il-Partit Nazzjonalista fil-Parlament ressa abbozz ta' liġi bla preċedent li kien fih xejn inqas minn 11 liġi differenti li jimplementaw ir-rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Dan sar bl-iskop li tkun offruta aktar sigurtà u serħan il-moħħ f'pajjiżna. Abbozz li fost l-oħrajn jgħin biex f'pajjiżna tispiċċa l-korruzzjoni, jiżdied il-ġid komuni, il-governanza aħjar, aktar għodda lill-pulizija, ġurnaliżmu ħieles u fuq kollox biex pajjiżna joħroġ mill-grey list u jerġa' isib ir-reputazzjoni li tixraqlu. Il-Partit Laburista fil-Parlament ivvota kontra dan kollu mingħajr m'għandu pjan aħjar biex jindirizza n-nuqqasijiet li qed jaffettwaw il-familji Maltin u Għawċin. Issa nitolbok tweġibni dwar il-pjan tagħkom biex noħorġu mill-grey list u biex jiġu indirizzati l-affarijiet li ħarġu mill-inkjesta pubblika. Weġibtek diġà. Jidher li l-mistoqsija li għamiltlu it-tweġiba li tajtek ma ġibitekx. Weġibtek il-ħidma tajba. Kieku segwejt id-diskors tal-Prim Ministru, nitolbok il-tweġiba tiegħi iġġiba fil-mod intir tagħha, timxi mar-regoli li għandek timxi magħhom bħala ġurnalist, it-tweġiba tiegħi tajtilek diġà. Grazzi. Waqt id-dibattitu parlamentari Bernard Grech qal li l-vot kontra min-naħa tal-Gvern u vot kontra r-rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta li Robert Abela stess kien wieħed li se jimplementa u nnota wkoll kif il-Gvern ta' Abela għamel minn kollox biex ma jiddiskutix dan l-abbozz tant li saħansitra se jaħlu gimmick.